Hej, kif intom illum? Illum jiena ninsab hawn irġajt biex naqralkom silta mill-ktieb Il-Prinċep Żrinċ. Dan il-ktieb huwa mis-sensiela Ħrejjef Klassiċi. Darba waħda kien hemm sultan li kellu tifla waħda. Din kienet tfajla mill-isbaħ u kienet il-mimmi tajnejn missiera. Il-prinċipessa kienet tħobb tmur fil-foresta u toqgħod tilab bil-ballun tad-debb li kellha. Fil-jiem sħan tas-sajf kienet toqgħod ma' ġenb funtana sabiħa. Lena tagħha tolli l-ballun fil-għoli u terġa' taqbdu. Jum wieħed iż-żbejħa prinċipessa kienet qed tilab u għolliet il-ballun fil-għoli ħafna. Ġara li l-ballun spiċċa fil-funtana u baqa' nieżel fil-qiegħ. Billi l-funtana kienet kbira u fonda. Il-prinċipessa tgħid kemm kienet imdejqa, bdiet tibki kemm tiflaħ ma' ġenb il-funtana sakemm f'daqqa waħda qalet: biex nerġa' nikseb il-ballun lura, lesta li nagħti l-ġojjelli, il-flus u kull ma għandi. Fil-pront instema' leħen ġej minn ġol funtana għaliex qiegħda tibki żbejħa prinċipessa. Il-prinċipessa ħarset madwarha u kull marat kien żrinġ kbir fuq xifer il-funtana. Qiegħda nibki għax waqali l-ballun fil-funtana u niżel fil-qiegħ qalet il-prinċipessa. U lili x'tagħtini jekk inġiblek il-ballun lura, staqsija Żrinċ. Nagħtik kull ma tixtieq, wieġbet il-prinċipessa. Xejn ma rrid minn għandek, ħlif li toħodni l-palazz miegħek u tħallini niekol mill-platt tiegħek. Nixrob mit-tazza tiegħek u norqod fis-sodda tiegħek, kompla Żrinċ. Nagħtik il-kelma tiegħi, qaltlu l-prinċipessa, basta ġibli l-ballun tad-debb lura. Iż-Żrinċ minnu fih għodos fil-funtana u f'tebqatajn reġa' tela fil-wiċċ bil-ballun f'ħalqu. Il-prinċipessa tant ferħet li ħatfet il-ballun u telqet tiġri lura lejn il-palazz mingħajr lanqas biss irringrazzjatu. Dakinhar filgħaxija, waqt li l-prinċipessa kienet qiegħda tiekol ma' missiera, instemet taħbita mal-bib tal-palazz. Min wara l-bib instema' leħen jgħid: ja prinċipessa, daħħalni ġewwa, ftakar fil-weda li wedtni b'tant ħlewwa. Il-prinċipessa marret tiftaħ il-bib u malli rat iż-Żrinċ saret bajta karti. Għalqet il-bib u marret lura bil-qiegħda. Qatt ma stenniet li Żrinċ kien se jsegwiha sal-kastell. Ir-re staqsa lill-prinċipessa minħabba il-bib u hi qaltlu bl-istorja kollha. Jekk tajt il-kelma tiegħek trid iżżommha dejjem, qal ir-re lill-bintu. Il-prinċipessa fetħet il-bib u Żrinċ daħal ġewwa u tela fuq il-mejda tal-ikel. Ħallini niekol mill-platt tiegħek, qal iż-Żrinċ lill-prinċipessa u kontra qalba il-prinċipessa ħallietu jiekol. Għandi laċċ, nawwilli t-tazza tad-debb tiegħek ħa nixrob minnha, qal iż-Żrinċ. Il-prinċipessa ħallietu jixrob mit-tazza tagħha għalkemm ma setatx iżżomm id-dmugħ nieżel minn għajnejha. Wara l-ikel, iż-Żrinċ kien għajjien. Ħudni fil-kamra tiegħek ħalli norqod fl-istess sodda tiegħek kif wettni. Imbikma kif kienet, il-prinċipessa ħadet li Żrinċ magħha iżda ma xtaqitx li tħalleh jorqod magħha. Fil-pront ftakret fil-kliem ta' missiera. Jekk tajt il-kelma tiegħek trid iżżommha dejjem
u bekk ħallit li żrinċ jorqod fis-sodda tagħha għalkemm kontra x-xewqa tagħha. Iżda meta sebaħ jum ġdid, il-prinċipessa ma setgħetx temmen lil għajnejha. Malli fetħet għajnejha sabet prinċep Gustus iħares lejha b'għajnejn mill-isbaħ li bħalhom qatt ma kienet rat. Il-prinċep qalilha li kien hemm saħħara kattiva li kienet bidlitu fi żrinċ u ħallietu ħdejn il-funtana. Biex jerġa' jsib prinċep, kellu jsib prinċipessa li tħalleh jiekol mill-platt tagħha, jixrob mit-tazza tagħha u jorqod fl-istess sodda magħha. Int ksirt is-seħer tas-saħħara l-kattiva. Jien ma nixtieq xejn aktar f'ħajti milli nibqa' ngħix miegħek u niżżewġu. B'hekk insiru re u reġina u jkollna r-renju tagħna. Għalilha bil-ferħ il-prinċep. Min jafux u se jirnexxielhom il-prinċep u l-prinċipessa jiżżewġu u jgħixu flimkien ferħana. Jekk tixtiequ ssiru tafu, miskom taqraw dan il-ktieb Il-Prinċep Żrinċ, ktieb mis-sensiela Ħlejjef Klassiċi.